Għal din l-edizzjoni ta' World Cleanup Day, 45 kunsill lokali ibbenefikaw minn fondi sabiex matul ix-xahar ta' Settembru jorganizzaw attivitajiet ta' tindif u ġbir ta' skart fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Dawn l-attivitajiet ivarjaw minn tindif fit-toroq u spazji miftuħa sa ġbir ta' skart minn diversi ġonna, bajjiet u saħansitra taħt l-ilma. Permezz ta' dawn il-fondi l-Kunsill Reġjonali tan-Nofsinhar se jkun qed inidi wkoll kampanja ta' edukazzjoni b'kollaborazzjoni mal-Kamra għall-Intrapriżi Żaru Medji dwar l-immaniġġjar tal-iskart iġġenerat minn negozji. Din l-iskema finanzjarja ġiet imnedija mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali għat-tieni sena konsekuttiva. Din il-ġurnata hi maħsuba biex tindirizza l-problema globali tal-iskart u fuq bażi annwali taqqat numru ta' volontiera, gvernijiet u organizzazzjonijiet. L-għan ewlieni ta' din l-inizjattiva huwa li l-kunsilli jaqdu l-komunitajiet rispettivi tagħhom sabiex isir tindif. Is-Sindku tal-Lokal ta' Pembroke spjega kif għall-ewwel darba qed tiġi organizzata din il-cleanup f'World Cleanup Day. Żied jgħid li saħansitra saret kollaborazzjoni mal-NGO Żibel. Dak li fil-fatt jispiċċa fl-imkejjen naturali tagħna nirringrazzja lill-NGO Żibel u nies oħrajn li magħhom minn żmien żmien nikkollaboraw sabiex inżommu dak li fil-fatt jispiċċa fl-imkejjen naturali tagħna jinġabar u jiġi dispost fis-siti idoni. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Ċivelli żaret diversi lokalitajiet fejn kienu qed isiru clean-ups fosthom il-lokalità ta' Pembroke u l-Imsida. Żorna l-Imsida u Pembroke fejn numru ta' volontiera NGOs taw daqqatit lill-Kunsill Lokali biex ikollna ibħra u toroq aktar notfa.